inkat flimkien numru 2. Xbartna flimkien mulej, kem tekim qassa f'qalb waħda li naqat bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarint mulej, hemm min tgħix fil-lub. Bik nitennew mulej, b'qalbna ferħana, għax intaqatna l-koll u fdejtna b'ġismek ħaj. Fejn hemm imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarint mulej, hemm min tgħix fil-lub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżissu tinġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat lill-Madonna biex flimkien niċċelebraw il-qawmin ta' Bina, it-tieni ħadd tal-Għid. Illum ukoll hija il-ġurnata tal-miżerikordja, tal-grazzja tal-Alla, tal-maħfra tal-Alla għalina. Għalhekk nitolbu lill-Alla li b'din l-imħabba tant iħobbna ta' Missier jaħfrilna ħtijietna fil-bidu ta' din l-Ewkaristija biex inkunu nistgħu niċċelebraw kif jixraq dan il-misteru qaddis. Fakkarkom li l-qudisi tal-lum hija b'suffraġġju għall-erwieħ ta' Karmelo Azzopardi u Konej Zammit. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek, qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spiritu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd, għax ħafna kienu l-mirakli
u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejnietom. Ibiju ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jissibħu fikel bi qlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li kienu salvi. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla. Faħru lil mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Faħru lil mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħataj dar Aron għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tjiba tiegħu. Faħru lil mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. B'saħħithom kollha mbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħu reb fl-erejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnina. Dan hu l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu nitennew fih. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li fi ħnina kbira tiegħu reġgħu wildilna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema għax intkom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi, bħalma id-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar. Hekk tgħaddi l-prova tal-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jistħoq ilha tasal għat-tifħir għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intkom tħobbuh fih għad li issa m'intkomx tarawh intom temmnu fih intkom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu il-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Tumas, emmint għax rajtni, jgħid il-mulej, ħejjin dawk li ma rawx u emmnu. Alleluja, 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 alleluja.
ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lud bil-bibien magħluqa ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek kurjum idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura, dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu it-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: rajna lill-mulej. Iżda qalilhom: jekk ma narax f'idejja il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara d-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qagħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idejk u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda jemmen. Wieġbu Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmint għax rajtni, ħenjien dawk li ma rawx u hemnu. Ħafna kienu s-sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu li mhumiex inniżla f'dan il-ktieb, iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija, li ben ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelju natfu minnu biedna. Ħenjien dawk li ma rawx u hemmnu. Aħna ħenjien għax qegħdin hawn. Ma rajniex u minna. Aħna l-Ġesu ma rajniex xirġu xtat, imma qegħdin hawn għax nemmnu. Il-fidi hija id-dubju huwa żejt tal-fidi. Illum ukoll qed tiċċelebraw il-grazzja divina. U l-Vanġelu tal-lum ikollamna fuq dawn iż-żewġ affarijiet, mela ħanibdew. Għandna l-dawn l-apostli illi jimwerwrin jgħidilna l-Vanġelu imbeżżejn. L-għonet imbeżżejn mill-lut. Għax il-lut kienu dawk li resqu lil Ġesu u kienu jafu li huma segwaċi tiegħu, allura kienu magħluqin, ingħalqu, jiġifieri laqqas tieqa ma kienu jiftħu dawn. Imbeżżejn mir-Rumani għax ir-Rumani kellhom is-seta li joqtluhom għax il-lut kienu taħt il-ħakma tar-Rumani. Imbeżżejn mill-folla għax il-folla kienet li kkundannat lil Ġesu u imbeżżejn mid-dnub tagħhom u hawnhekk li liedna tolqotna. Nibżew mid-dnub tagħna għaliex kienu mbeżżejn mid-dnub tagħhom dawn. Dak li ġie abbandonat minn dawk tiegħu stess u anke miċħud u ma kienu qed jibżew li kif ħajaraw il-Ġesu meta nisaqlulhom dan il-xoxta marru ħdej il-qabar ingħalqu. Jgħidu jekk dak niltaqa' ma' Ġesu ħajċanfarna waħda papali kif naħsbu li ħajamel Ġesu aħna magħna u nibżew naffaċċjaw id-dnubiet tagħna u ningħalqu fil-qalb tagħna u fl-intimità tal-qalb tagħna laqqas il-Ġesu ma ħallu jidħol. U meta ma ħallu
Xurihom Ġesu. Attenti ta' din sabiħa ħafna. Xurihom Ġesu. Mhux id-dawl kemm hu sabiħ, il-pjagi. Ġesu irxoxt żamm il-pjagi. Għax il-pjagi huma s-sinjal tal-maħfra. Il-pjagi kienu dawk li lilna salvana. Kieku Ġesu ma mietx u bata u irxoxta, kieku m'għandniex is-sagramenti. Attenti, għax hemm ċertu affarijiet li tajb ninnotawhom. Ġesu x'qallhom nafaħ fuqhom ħudu l-Ispiritu Santu u dak li taħfru jkun maħfur. Għaliex? Ħadd ma seta' jaħfar id-nubiet qabel ma Ġesu miet, ħadd. Ħlief Ġesu nnifsu. Ġesu għalhekk il-Lut irrabjaw meta qallu mod nubietek maħfura, Alla biss seta' jaħfar id-nubiet għax ħadd kien għadu ma patta d-nubiet tagħna. Imma meta Ġesu miet bata u rxoxta kien hemm xi ħadd li patta d-nubiet tagħna. Għalhekk qallhom issa tistgħu tmorru taħfru d-nubiet għax jiena b'dawn il-pjagi salvajt id-dinja. Waħda mill-affarijiet li tinkwetani jiena, il-Knisja mhix perfetta, nafu. Kellna każijiet ta' pedofilija, kellna każijiet ta' korruzzjoni, aħna bnedmin. Però jiena ngħid ħaġa, jekk tabib tak pinura ħażin u għamlitlek ħażin, ma jfissirx li ma tmurx dejn tobba oħra u x'hekk. Jew tgħid il-mediċina kollha ħażina. Għax qed ngħid dan, għax ħafna ma jiġux Knisja u biex iserħu l-kuxjenza. U għax il-Knisja korrotta, u għax il-Knisja għandha l-iżbalji, u għax il-Knisja eżis ħuti. Il-Knisja hija s-sagramenti. U mingħajr is-sagramenti ma teżistix Knisja. U l-sagramenti mhumiex tiegħi jew tal-kappellan jew tal-isqof, il-sagramenti huma ta' Kristu. Huwa permezz tas-sagramenti li nirċievu s-salvazzjoni. U meta naħfru l-ħtijiet aħna ma naħfruhomx f'ismi, ma naħfirhom f'isem dak li miet u bata għalina. Għax qed ngħid hekk, għax jiena inweġġa meta nara nies jitbedu minn mal-Knisja. Jien ngħid li forsi tort tagħna wkoll, ta' mhix qed ngħid li m'għandniex ħtijana, imma li narhom jitbedu mis-sagramenti li huma l-mezz tas-salvazzjoni. Ħanġibilkom eżempju, jekk tabib tak mediċina li tista' tfejqek f'jumejn, inti ma tgħidx isma' jiena ħanfeq f'sena ma nieħux mediċina. Meta ngħidu ma rridx immur Knisja hekk ikunu qed nagħmlu għandek is-sagramenti li jistgħu waslu kant Alla. U kultant għax ma rridux immorru Knisja nġibu l-iskuża li l-Knisja ħażina. Knisja mhix la tal-isqof, la tal-Papa, la tiegħi, il-Knisja ta' Kristu. U ilha għaddejja 2026 sena. U kieku hija tagħna ilha li tkissret. U dan huwa biss sinjal li Alla jurina l-ħniena tiegħu. Il-ħniena ta' Alla llum qed nagħmlu il-ħadd tal-ħniena. Tgħaddi mis-sagramenti li nirċievu. Eżis ħuti, jien meta nkun inqara hekk ngħid kultant, jien ma jinxejn biċċa tal-art bħali u Alla jinqeda bina biex il-dak li jkun irresquh lejn Alla. U hemmhekk tara il-kobor tas-sagramenti. Hemmhekk ta' bniedem jirċievi l-magħmudija. Sar bin Alla permezz tas-saċerdot, permezz tal-ministeru. U din hija l-miżerikordja din hija l-ħniena divina. Ġesu għalqulu l-bieb ingħalqu ġewwa kienu werwrejn. Xorta daħal Ġesu jistenna dejjem irid jurina li jħobbna. Issa l-qalb tagħna ġieli tkun magħluqa ta'. Kif qedtilkom fil-bidu ħanagħlaqgħu. Ġieli nagħlqu għall-qalb tagħna x'ma rridux il-Ġesu tiftakru 50 xirka x'għamel Ġesu jinżel arku btieħ ibuż il-ħmieġ ta' saqajna, il-ħmieġ ta' saqajna huma d-nubiet illi ma rridu l-ħadd jidħol fihom. U Pietru qallu ma tarax ma taħsil is-saqajja ma tarax. Imma x'in Ġesu ħasillu saqaħu bieslu saqaħ ibuż id-dnub tiegħi u tiegħek. Ibużu. Dak li aħna nibżgħu li Alla jirrabja lejna u ibedna minnu jistmerna
Alla jaqadna miegħu. Permezz ta' dak id-dnub li għamilna stess, għax ħafirulna, għax il-pjagi tiegħu ħafru għamna dawk l-affarijiet. U Ġesu jinżel jitbaxxa fil-ħmiġ tagħna sar iben Alla, niżel fostna bata biex jinżel fil-ħmiġ tagħna u jerfana minn dak il-ħmiġ. Dan jagħmlu permezz tas-sagramenti. Kieku ma jkunx is-sagramenti la għandna saċerdoti, la għandna Ewkaristija, immaġinaw, ma jkollniex ordni sagri wieħed mis-sagramenti. Ma jordna qatt iktar assis. La jkollna tqarbejn, la jkollna quddiesa, la jkollna griżma tal-morda, la jkollna magħmudijiet. Irringrazzjaw l-Alla. Ġifieri f'dan il-ħadd tal-grazzja divina, ta' maħfra divina, jew niftakru f'dawn l-affarijiet ta' kemm jista' jkun nagħmlu mhux użu ingawdu mill-grazzja ta' dawn is-sagramenti, nersqu għal-qrara l-minu darba f'xahar, niftakru fil-magħmudija tagħna, fil-griżma tagħna, u ngħidu lill-Alla grazzi mulej ta' dawn l-affarijiet li tajtni, tal-li kull dnub li għamilt, li qed nagħmel u għad trid nagħmel, int ġa ħfirthom li ġa batejt għalihom. Ta' dan ngħidulu grazzi, din tfisser il-grazzja divina, l-maħfra divina u tina ħadd tal-għid. Grazzi Ġesu, iftħilna qalbna, tina li nidħlu fil-qalb. Tina natuk ċans titħol fil-qalb tagħna biex taħslinna d-nubietna u tbusu u tagħna ummijek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. San umu bil-wieqfa, ħalli fil-kien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, f'mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdieni ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien ssier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar magħmudija waħda, għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-liwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Miġburin f'dar missierna tas-sema llum f'jum il-mulej nitolbuh li jdawwal il-fidi tagħna dgħajfa. Biex ngħixuha tul ħajjitna u nagħtu xhieda tagħha quddiem id-dinja kollha, nitolbu għalhekk il-mulej Ġesu ngħidulu mulej qawwi l-fidi tagħna fik. Mulej Ġesu intbat l-apostli tiegħek fid-dinja biex ixandru l-qawmin tiegħek mill-imwiet. Għamel li l-Knisja ma tieqaf qatt ixxandar lid-dinja din il-verità nitolbu. Mulej Ġesu inti qed li ħenin huma dawk li ma rawkx u hemmnu. Għenna nilqu bil-qalb u nożżu l-kelma tiegħek kif twassal lilna l-Knisja nitolbu. Mulej qawwi l-fidi tagħna fik. Mulej Ġesu int kont mejjed imma issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. Wassal għall-għaqda sija ta' bejnietom lil dawk li jistqarru li int il-mulej li qomt mill-imwiet nitolbu. Nitolbuk mulej tal-ħnina divina biex titfa' l-barkiet tiegħek fuqna, taħfrilna ħtijietna u tgħallimna nħobbuk dejjem aktar nitolbu. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj fġej il-mewt u l-qawmien tiegħek għal-ħajja, kattar fina l-fidi tiegħek u għenna nistqarruk bla biża' bl-imġiba kollha tagħna bi Kristu Sidna. Inkantaw flimkien numru 9. Anja ta' feħin semma friġlejk l-altar tijak. Anja ta' feħ ta' għadna ħaġa wahda mijak. Miġbura f'tal-baħer għana ġiri sħoqlok għawnatu. Birek il-anja u it-talba
taqlub li hobbuk. Il-amulej id-doni f'ajrari min qalbna, hol intajdek nofruhom lok flimkien ma talbna. Mibdula f'ġismek u demmek ran ta' kull barka ruħi ssir. Vittma ta' mħabba simu fidwa fuqna ser iġġi. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u tal-ulied li twildu mill-ġdid bil-magħmudija biex dawk kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u l-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej missier tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwieldu għal ħajja ta' dejjem, bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna il-koll għal-ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej li jistħoqlok it-tifħir tal-għolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintlaw ix-xemsa senżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek, biex ikontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dawn il-misteri. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaj l-kalċi, reġa rat il-ħajr, birek tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu biex orbu minnu l-koll, ġdan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubit, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien mitlu gloris tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddejs.
wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mal-qadisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma terġa' tħabbibna miegħek, tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa l-jum, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li nksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader Missir Ħanin, l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqgħadhom miegħek il-koll. Ħennu kollha l-ħutna mejtin, b'mod partikolari l niftakru fl-irwieħ ta' Karmelo Azzoppardi u Koni Zammit. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom fis-saldna tiegħek. Ulimsamar mitashrit, Alleluja, bish ifawarna bil-barkit, Alleluja. Omidim ba'it mudmuch, Alleluja. السماء مفتوح هللويا وبدأوا يدي في السماوات هللويا رجع سيمهم تعلولت هللويا
lajb tal-obra biswidin, Alleluja, tbiddel fdija ta' qawmin, Alleluja, id-dejjit tal-imjasrin, Alleluja, bl-akbar fe tal-mifdijin, Alleluja. Kristus xox ta' amrebbih, Alleluja, brebħatis boqla waġih, Alleluja. U li sammar mita xrit, Alleluja, biex fanwarna bil-barkit, Alleluja. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Atina u għalla li tista' kollox li jitqarbina li għamilna bis-sakrament tal-Eid. Tibqa' dejjem tagħmilna l-ġid fir-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Nidu tlita f'Mariet il-Madonna b'ringrazzjament ta' kull ma tatina fil-ħajja tagħna biex tieqaf magħna fil-mumenti diffiċli bħalma waqfet ma' bina. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, is-sofissija tal-mewt ta' namme. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, is-sofissija tal-mewt ta' namme. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, is-sofissija tal-mewt ta' namme. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Aqlanna grazzja noħorġu minna mingħajr tija. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Irroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Nawguralkom il-ġurnata tajba.
انفهروا للماريا tal bnedmin nannu la lizbahanja bil-fer taqlub safin Marija ħanina min qalbna nitolbuk Allimna dejjem iżjed ta' wlidek inħobbuk